Kommozzjoni fl-awla e kif l-aħwa De Giorgio akkużaw l-qrati Maltin li qed jiġu trattati differenti minn akkużati oħrajn. It-tlet akkużati George De Giorgio, Alfred De Giorgio u Vincent Muscat talbu sabiex fil-qorti jinstemaw ir-recordings bejn Melvin Theuma u Jorgen Fenech. Iżda kif ġie deċiż li dawn ir-recordings ma jistgħux jinstemaw għamet kommozzjoni sħiħa fost tajjat u tajjir mill-aħwa De Giorgio għax ma qablux ma dak li kienet għadha kemm iddeċidiet il-Maġistrat Claire Stafford Zammit. Il-ħamis fil-qorti komplit il-kompilazzjoni tal-provi kontra George De Giorgio, Alfred De Giorgio u Vincent Muscat, akkużati li poġġew il-bomba illi qatlet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-avukat William Kuxkier li qed jidher għall-aħwa De Giorgio qal li jrid li recordings kollha jinstemaw fil-qorti. Il-qorti fid-digrit li tat irreferit għad-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell ippreseduta mill-imħallef Edwina Grima li tgħid li recordings għandhom ikunu esibiti fil-każ. Il-qorti notat ukoll li l-maġġor parti tat-talba li saret kienet dwar evidenza li nstemet fil-magħluq u fil-proċeduri differenti tal-qorti, għalhekk ma laqatx it-talba li saret. Intant sar magħruf ukoll li Melvin Theuma, il-middleman fl-assassinu tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia jinsab għada li jista' jkompli jagħti x-xhieda tiegħu fil-qorti. Il-qorti qalet li wara li semet ix-xhieda tal-psikjatri hija lesta li tisma' x-xhieda ta' Theuma nhar it-Tnejn li ġej fis-satejn ta' wara nofsinhar. Fisem il-familja Caruana Galizia der l-avukat Jason Azzopardi.